Għall-Ministru Owen Bonnici rapport tal-Manival dwar il-qafas regolatorju Malti sabiex jiġġieled ir-reat tal-ħasil tal-flus mhuwiex inkwetanti għaliex għadu fi stadju ta' abbozz u mhux rapport komplut. Tittara li dan għadu draft, ġifieri għadu ma ġiex finalizzat dan ir-rapport, jien għandi fiduċja fl-istituzzjonijiet u nirringrazzja n-nies kollha li ħadmu mal-Manival biex jagħtu l-informazzjoni kollha li talbet il-Manival u biex jagħtu l-ispjegi kollha. Ir-rapport tal-Kumitat ta' Esperti mill-Kunsill tal-Ewropa magħruf bħala Manival falla lil gvern Malti fuq diversi oqsma. Minn 11 il-qasam differenti ebda wieħed minnhom ma kiseb gratoli iżda biss grad medjokri jew baxx. Jekk is-sitwazzjoni ma titjibx sar-rapport finali skedat ta' Lulju li ġej, jistgħu jibdew proċeduri li jistgħu iwasslu biex pajjiżna jkun blacklisted. Iżda mistoqsi jekk dan ir-riżultat interim mhux inkwetanti Owen Bonnici jirreferi għal rapporti oħrajn. Għandex concerns ġifieri. It-tieni punt u ġej għaldi tal-konsert ittaraw ukoll ir-rapporti l-oħrajn li tkellmu dwar Malta. Għadhom ġew konklużi rapporti oħrajn illi huma tal-istess natura u faħru s-sistemi finanzjarji ta' pajjiżna. Intant wara dan ir-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa, l-Oppożizzjoni qed titlob lill-Gvern jaġixxi b'mod immedjat sabiex terġa' tissaħħaħ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Fl-istqarrija l-Partit Nazzjonalista għal dan fejn sostna li l-Gvern għandu jibda billi jirrikonoxxi l-problema li ħoloqu stess u jaġixxi biex terġa' tissaħħaħ ir-reputazzjoni tajba li kellha Malta. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar il-Finanzi Mario De Marco qal jekk il-Gvern jonqos milli jagħmel dan, pajjiżna se jkompli jonqos milli jiġbed investiment dirett barrani u tkompli ssir ħsara lin-negozju eżistenti u li jipprovdi lejxin lil eluf ta' familji Maltin.